xi qabelkom ħalli U senjuri nilqawkom għal shooter u għaddejna Malta għaddit wara ħafna għal finali tal-Eurovision! Għax Mirjana għaltina nabżon l-ossiġnu, għedni u l-nista. U l-ossiġnu. U issa illi bizna, ikkalma forsi l-instama. Issa li bizna l-intop tas-semifinali, kif għed tippreparaw intkom għal-finali tajt din id-darba għanna ċans, Skont il-pols maħniex għedin ħazin, għedin hemm, ma dal-pols tal-Eurovision jaqtaw, Tal-Papa mux daqsek, għax li konna nżommu fuq il-pols tal-Papa mux li tant kienu preċiżi, tajjeb. Jien affaxxinani fuq di tal-Papa. Kemm hemm simbolizmu qawwi wara. Vatikan ifhimni, ħafna simbolizmu. Ma mhux għall-Vatikan biss, anke għax-xena politika tagħna. X'inti tajt? Għax eżempju aħseb fuqha. Qabel l-elezzjoni tal-Papa min kellu jitla? Grek. Skont il-Maltin. Grek. Min tela? Robert. Qed tifhem fejna Morlem. Ara, jiena ħammur nagħti servizz pubbliku lin-nies u ħammur nitihom naqra pompa biex jippreparaw għal Mirjana Konti li ħataqtadna nifisna. Buongiorno! Int ħataraħ il-Eurovision? Mela jekk ħatara l-Mirjana, moħħok hemm għax għaltinna nirdu nagħtuk l-oxygen, ħantik na' oxygen. Na' oxygen ora jonqos. Unfoq. Nafx għaltinna Mirjana li jekk ħanaraw rridu nagħtu l-ossiġnu. Għax ta' skambi breathtaking. Għoteb nonfok naqra, sinjora. Veru brav. Veru brav. Inta faħna. Inta ħatara, ħantikna oxygen u kol. Utina naqra minn xorta. Fejn edha minn fejn għatik? Minn hawn inti għatta. Għanna faħlek sidrek mela. Tlaqna. Intefa, sinjora, na. Għanina. Għabada l-affan nis-senjora. Taf li Mirjana għaltinna li jekk ħataraw rridu l-oxygen. Fej qed is-supply minn fejn tieħu. Mill-boot, mela mill-boot. Ejja. Mela hekk, moħħkom hemm biex taraw il-Mirjana serving? Serving? Serving what? X'jgħidu fid-diska? Serving? Serving. Issa saret serving. Għamilili serving? Ma jagħmlu biex sensuali daqs Mirjana. Għalhekk, jekk ħatara l-Eurovision u ħatara l-Mirjana x'għandek bżonn? L-oxygen. U hekk jiena ċert li għalminu dawk in-nies li tqajt magħhom. Ippumpjajthom. Imlejthom. Imlejja bro. Ma nafx hekk hux ossiġnu jew għalja li ħatoħroġ minn xejn, imma dimieri għamiltu. Bħalma ħanamel dmiri jiena ħammur niltaqa' mal-anzjani, iż-żurrieq mas-Sindku ta' Santa Luċija, insomma ħammur nara x'huma jagħmlu bil-ħxejjex. Sur Sindku, intom torganizzaw bosta affarijiet għall-anzjani, sal-lum organizzajtu xaġa pjuttost differenti. X'kellkom fuq? Aħna ħafna drabi ninaqdu mal-Active Aging u fatti l-lum l-Active Aging organizzawlhom ġurnata barra fin-natura fejn huma jgħidulhom fuq il-herbs differenti kif jistgħu jintużaw biex itaffu l-uġieħ. Kombagħad jagħmlu ġurnata hawnhekk iqattaw ftit ta' ħin flimkien. Issa suppost ikolkom Santa Luċija mimlija rosemary, merdux kollu. Issa naraw. Isma' x'tallimna llum? Xrabla l-kappa. Ekkajdila, ila xisi għaddejja dik. Issa wasal fil-punt li taf kollox mela. Zgu. Laqzek. Moxek, issa. Ma għala meċċajt importanti li t-tallem muxek. Moxek. Għajt intom u koll interessati fil-herbs u ek? Kitallem, nħantu biex nġu dal-laqat għax tiħu ħafna informazzjoni ma' għazbis kuna nafu bihom. Għandkom l-anniversa Doris u ċalli? Nasab, Doris u xej. 51 sen il-kom iż-żewġi. Il-Rosemary li żommu kem? Kollox, Rosemary. Jena, efimni, għake kolla xemajdu, għake kolla tortijaj, naqbad nitlaq il-barra. Għara, tajjeb, ċedina. Sewa, Sewa. Thank you.
U dak kien kollox għallum għada Eurovision, good luck, Mirjana. Serving kant.